Ftit inqas minn 25,000 persuna fil-jiem li ġejjin se jkunu qed jirċievu l-benefiċċju tal-In-Work Benefit b'nefqa totali ta' 15.2 miljun euro. Il-benefiċċju kien introdott fl-2015 u oriġinarjament setgħu jibbenefikaw minnu koppji fejn iż-żewġ ġenituri jaħdmu jew inkella ġenituri waħedhom biex imbagħad dan ġie estis ukoll għal familji fejn ġenituri wieħed biss joħroġ jaħdem. Waqt konferenza tal-aħbarijiet id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali George Cremona spjega kif mill-2015 tas-sena l-oħra ġew investiti total ta' 71 miljun euro f'dan il-benefiċċju bil-benefiċjarji jilħu l-24,973 is-sena l-oħra. Dan jikkuntrasta mal-1,359 benefiċjarji fl-ewwel sena li matula bdiet taħdem din l-iskema. L-In-Work Benefit kien parti minn pakket ta' miżuri li kienu mirati making work pay. Effettivament jaqbillek li taħdem. Kien benefiċċju li kien ta' suċċess nazzarda ngħid uniku. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon fakkar li l-Gvern biddel il-parametri li permezz tagħhom jibbenefikaw in-nies għal koppji fejn iż-żewġ ġenituri jaħdmu l-massimu ta' dħul biex tibbenefika issa huwa 50,000 euro huwa 35,000 euro għal ġenituri waħedhom jew inkella għal koppji fejn ġenitur wieħed biss jaħdem. Mis-Sibt 5 ta' April se jibdew jitqasmu wkoll il-benefiċċji tal-carers lil madwar 420 persuna. Dawn se jkunu qed jirċievu 1,297 euro kull wieħed. Il-Gvern qed jerġa' jżid dan il-benefiċċju li issa se jlaħħaq kważi l-5,200 euro fis-sena. Il-benefiċċju jingħata lil ġenituri li ma jistgħux jaħdmu minħabba li wliedhom għandhom diżabilità u jkollhom jieħdu ħsiebhom. Fl-2023 il-Gvern żied dan il-benefiċċju minn 500 euro fis-sena għal 4,510 euro fis-sena u reġa' żiedu din is-sena. B'kollox se jitqasmu ftit aktar minn nofs miljun euro f'dan il-benefiċċju. Is-Sur Cremona qal li bħalissa għaddejja ħidma biex il-benefiċċju jkun estiż għal ġenituri bit-tfal ta' taħt is-16 sena. Apparti dan il-ġenituri ta' dawn l-ulied se jkunu qed jingħataw kontribuzzjonijiet akkreditati biex ikun assigurat li jkollhom pensjoni. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li dawn il-benefiċċji jiġu fid-dawl ta' ċifri li juru li l-Gvern nefaq rekord assolut ta' flus f'benefiċċji soċjali fl-2024.